Għadha kif tlift kollega Karl kien ħabib. Raġun, din l-intervista qed issir vera f'mument diffiċli u vera aċċettajt għaliex diversi drabi ħassarnija, l-appuntament kien fixed u niddejjaq meta jkun hemm appuntament jekk ma jaqala xejn. U allura meta tkellimt miegħek ħassejt illi minkejja li fl-aħħar ġranet, fl-aħħar sigħat għadna kif tlifna ħabib tagħna li huwa Karl Guder. Ħassejt li xorta kelli niġi nagħmel l-intervista miegħek u nitkellmu fuq dak li tixtieq inti u dak li nixtieq jiena, imma nixtieq nirrikonoxxu wkoll dal-persuna ħabib tagħna għaliex dan hu verament mument diffiċli. Ifhimni John, illi inti jkollok ħabib tiegħek. Illi inti tkun miegħu l-uffiċċju id-Dar Ċentrali f'Net Television fejn naħdem jiena. Fis-satej u nofs ta' wara nofsinhar. U l-għada filgħodu tirċievi telefonata dwar Karl Guder u inti taħsibha fuq xi ħaġa fuq Segretarju Ġenerali però jgħidulek le ta' Karl miet. Anka tajda tħossa u titlef li xi ħadd hekk. Mbagħad meta tkun taf ir-raġunijiet, mbagħad meta tkun taf kif. Toħloqlok wisq vojt, toħloqlok wisq dbatija u f'daw il-ġranet fid-Dar Ċentrali għaddejna minn dbatija ta' vera. U għadna għaddejjin għax di l-intervista qed issir f'perjodu fejn il-proċess li tkun qed tipprova taffi daqqa tħossok naqra ħjar u daqqa tħossok naqra arġun, daqqa tħossok tajjeb. X'noqgħod ħalla, x'noqgħod. Ħajlek Karl kien persuna illi jien pereżempju wara l-programm li jkolli kuljum fil-kwarta fuq Net FM. Ninżel għandu fis-sija u nofs jiena mmur, insellem lil sħabi l-kollegi, bonġu, ħallu warajt, okej. Però għandu tieqaf. Dak il-bniedem li jilqak, dak il-bniedem li jisimak, dak il-bniedem li jitbissem. U qed ngħidlek mhux għax issa m'għadux magħna, qed ngħidlek għax il-verità. Dak bniedem illi ma jaġixxix fil-konfront tiegħek jekk ma jkunx hemm. Ġifier dak kien jistenna, kien janalizz, kien kellu daw ċertu kwalitajiet. Fuq kollox kien ħabib li tista' titkellem miegħu fuq l-affarijiet personali tiegħek u kien verament wieħed minna minkejja li kien il-kap ta' l-istazzjon. Imma kien wieħed minna li kien ikun fuq quddiem, però kien ikun fuq wara wkoll biex jagħmel id-dirty work kollu neċessarju. U meta titlef li xi ħadd hekk, titlef verament ħabib. U naħseb minn din l-esperjenza tallimna ħafna. Jiena l-iktar li tallimt John huwa kemm għandek tirrispetta l-bniedem. Fil-xogħol tagħna aħna jkollna diversi konfronti, u jkollok diversi xi tajt man-nies, u jkollok diversi tagħmel tliet dak li jkun. Illum jien tallimt li ma taffordjax tagħmel hekk, ma tistax tagħmel hekk. Illum tittara kif se tirranġa relazzjonijiet. Illa għaliex illum hawn u prattikament, u inti ma tistax tħalli xi ħadd imuru u inti jkollok dat tip ta' sitwazzjoni. Għandek xi tip ta' remors. M'għandi xejn, anzi mhux m'għandix remors, anzi jinferħan illi kont ħanuża kelma strument jew mezz biex fejn kien hemm forsi xi nitfa' diżappunt bejn xi ħadd u ieħor, jien kont hemm biex isma' u din ma tfisser xejn. U xi kultant tibda tinduna, John, kemm vera ċerti affarijiet li konna kwestjonijiet fuqhom ma jfissru xejn, imma xejn. Illum aħna ngħaddu minn quddiem l-uffiċċju ta' dal-persuna ta' Karl Guder, kważi tiddejjaq tgħaddi minn hemm, għamilna l-fjuri, għamilna simboli, għamilna xema. Illum kważi qastemmi li dar-raġel mhux qiegħed hemm, għax dak kuljum magħna ta' ġifieri mhux kwestjoni ta' politika, mhux kwestjoni għax ma kuljum magħna u meta tmur l-uffiċċju u ma ssibx il-persuna tibda tħoss apparti li għandna ħafna mistoqsijiet u ħafna li għadhom mhux imwieġba u li forsi jkunu mwieġba. Imma tibda tgħid imma forsi stajna nagħmlu xi ħaġa. Kelkom ġieli esprima dwejjaq miegħek? Le, la miegħi. U biex ngħidlek qasma sħabi aħna wara li miet fil-post tax-xogħol tagħna nġibet psikologa sabiex tiddiskuti magħna x'is-sitwazzjoni tagħna l-ħaddiema kienet diffiċli ħafna. Immaġinak dak kien wieħed mill-iktar persuni maħbubin. Tajjeb. U di qaltilna speċi tkellmu dwaru. U kulħadd tkellem dwaru b'mod pożittiv, ħadd ma qal isma' jiena kont qed nissuspetta jew lili qalli xi ħaġa u mbagħad jibda jiġrilek imma tibda tgħid ara dik il-mossa li jagħmel setat imma dik huwa naturali. Però bħala messaġġ b'mod ġenerali aħna ma ndunajna qatt illi dar raġel kellu xi ħaġa straordinarja illi tista' twassal għal xi ħaġa daqshekk traġika u daqshekk
gravi, anzi hu kien il-persuna illi kien iħeġġeġ in-nies biex jitkellmu. U kien iħeġġek jgħidlek isma' għandek problema, ejja l-uffiċċju. ċempilli, neħdu kafè. U issa noqogħdu naqraw, issa nitkellmu, u issa insolvuha, u xi trid għadha tidħol daqrek, u issa nirranġaw għall-programm tiddiskuti ħada, u issa jgħada. Jiena qiegħed ta'. Iġifieri ma nista' għadna ma nistax nifhmu, għadna perplessi kif jista' jkun, u dawn l-affarijiet iġaluk taħseb kemm verament tkun viċin il-bniedem u kemm verament tpoġġi l-bniedem fiċ-ċentru ta' dak li tkun qed tagħmel. U kif kollok tgħidilna kif taħseb li Karl jixtieq li jkun biex li niftakruh x'tgħidli. Jien naħseb Karl jixtieqna nkun bħala persuna ġenwina, jien naħseb Karl Karl kien jemmen fil-ġenwinità, kien fil-politika fil-Partit Nazzjonalista. Però anke meta segwi l-attività politika tiegħu, Karl ma kienx politiku tal-konfront. Karl mhux se jagħmel argument bil-konfront b'mod aggressiv. Karl ma kienx aggressiv. Anzi Karl pjuttost kien timidu, kien politiku li jipprova jagħmel rikonċiljazzjoni anke bejn żewġ mewġiet li ma kważi ma jistgħux jingħaqdu, kien jipprova jsib kompromess. It-twemmin politiku tiegħu x'kien? Kien nazzjonalist, però imma jien u konna niddiskutu ħafna l-element ta' liberali u konservattiv. U ma Karl John kien hemm dik ix-xi ħaġa illi tistajt tiċċajta miegħu fuq l-aktar affarijiet li ma konniex naqblu fuqhom. Jiġifieri inti laqqas fuq dak ma konna nagħmlu konfront, għax f'partit politiku jkollok ħafna diskussjonijiet. Ara ħadd ma jaħseb li l-partiti politiċi biex jiffurmaw l-ħsieb tagħhom ma jkollhomx il-ħsieb. U sakemm id-diskussjoni politika ikun fuq l-argument politiku jiena lija hija healthy. U ma Karl kien ikollna diskussjonijiet healthy dwar fejn sejjer il-Partit Nazzjonalista quddiem dik li xu. Fejn se mmorru, kif se nitkellmu man-nies, inti u jien li forsi qegħdin naraw din il-mejda b'żewġ kuluri differenti, jien iktar qed nara kannella u inti iktar qed tara gris. Kif nistgħu niddiskutu flimkien? Kif nistgħu nkunu fl-istess partit politiku u mmexxu l-qudiem aġenda nazzjonali b'daw it-tip ta' issues? U Karl kien il-persuna li miegħi u ma' sħabi kien jitkellem u konna nitkellmu b'dat tip ta' frankezza fuq issues kbar, ġifieri anke fuq issues li konna nafu li ħanitilqu ma naqblux magħhom. U l-ħarġ minħabbux magħhom, imma tersaq Karl dik kellu, John, kien irressaq li xuż le xulxin. Kellu din il-kapaċità li jkun isu moderatur li qarreb l-idejat. Moderatur u kien moderat. Kien moderatur moderat. F'kollox. U għat li fuq naħa tal-spettrum politiku u kien iktar xaqleb kien iktar liberali u inti iktar konservattiv. Korretta. Nistgħu ngħidu hekk jekk se nagħtu t-timbri jekk tixtieq nagħtu daw it-tip ta' timbri, daw it-tip ta' Tista' li qed nasal għaliha jekk tmevitaw it-timbri mhux problema. Kien hemm xi issue li intu Karl kontu ilkom tiddibattu u forsi qatt ma qbiltu fuq dwar. Le mhux ma qbilniex, imma l-iktar issue li konna niddibattu jiena u Karl kif qed tiżviluppa s-soċjetà u fejn sejra s-soċjetà u x'inhu huma l-prijoritajiet li politiku għandu jitkellem dwarhom fis-soċjetà. Pereżempju Karl ma kienx jiddejjaq juri l-orjentazzjoni tiegħu, assolutament li le. Però fid-dibattitu tiegħu dik kienet taġobni fih jien. Jekk jiġi biex jitkellem dwar l-ambjent, kien jitkellem dwar l-ambjent. Jekk jiġi biex jitkellem dwar l-edukazzjoni, kien jitkellem dwar l-edukazzjoni. Jekk jiġi biex jitkellem dwar ix-xogħol, kien jitkellem dwar ix-xogħol. Ma kienx jitlaq mill-kunċett bil-fors prioritarju illi forsi għalih kien ifisser imma kien jaraf illi ċerti affarijiet huma tiegħu u ċerti affarijiet huma nazzjonali. U allura ma kienx ipoġġi li xu tiegħu per se bħala punt tatlu f'kull argument u dik naħseb kienet xi ħaġa importanti ħafna. Qed nifhem il-ġieni qed tgħid li jekk minix qed nifhmek sew korretti. Jiġifieri inti qed tgħid li hu ma jitfax l-identità tiegħu bħala l-identità sesswali tiegħu bħala punt tatlu? Bħala l-punt tatlu. Laqqas idea. U dik vera kienet tajba, għax aħna konna niddiskutu dik. Nistgħu mur nifhem fuq xiex ma kontux taqblu, ġifieri id-diverġenti fejn kienu. Le mhux diverġenzi, diskussjonijiet. Imma pereżempju kif il-Partit Nazzjonalista irrid ikun aktar miftuħ, kif il-partiti jridu jkunu aktar miftuħin, kif is-soċjetà għandha tkun aktar miftuħa, kif l-istess persuni għandhom ikunu iktar tolleranti fis-soċjetà biex jaċċettaw il-kulħadd. Jien u Karl
Mhux jienu Karl biss, imma jienu Karl u persuni oħrajn għax ta' fil-Partit Nazzjonalista hemm idejat kif hemm fil-Partit Laburista. Konna nistgħu niddiskutu u di li kellu tista' tiddiskuti bil-libertà tiegħu miegħu anke jekk ma taqbilx miegħu, anke jekk taf li dak li qed tgħid inti. Imma ħatajli fuq xiex ma kontux taqblu? Per eżempju, Karl kellu forsi x-xewqa għall-abort. Anzi, Karl kien kontra l-abort. U dik li għalina fil-Partit Nazzjonalista hija xi ħaġa importanti ħafna u għalija hija importanti ħafna ukoll jiena kontra l-abort u nemmen fil-ħajja u verament impoġġi l-bniedem fiċ-ċentru tal-politika. Karl kien jaqbel ma dik il-pożizzjoni. Allura, però konna niddiskutu, imma jekk hemm xi ħadd illi ma jaqbilx ma' il-pożizzjoni tagħna, aħna kif se nkellmuh? Aħna kif se niddialogaw miegħu? Aħna kif se nipprovaw infemuh l-opinjoni tagħna? U naħseb hemmhekk li kien ikonna daw it-tip ta' diskussjonijiet, imma jien nassigurak illi toħroġ hemm barra. U ma ssib il-ħadd li kellu xi ħadd ma' Karl. Għax minkejja li kellu l-opinjonijiet u kellu. Inkredibbli dan. Hekk konna qed nitkellmu ma tistax, probabilment miegħek naħseb ma tantx tista' taqbel dejjem. Imma ma dar-raġel kulħadd jaqbel dejjem. U meta tagħmel il-pont fisser ħafna. Imma ma dar-raġel kont ma taqbilx, imma ma tħossx li hemm konfrontazzjoni u dik hija vera xi ħaġa tajba. Li huwa onboarding. Ħafna tajba. Ma nafx hemm xi ħaġa tixtieq iżid fuq. Le, nżid biss it-talima li kemm jista' jkun għandna verament nifhmu iktar u nkunu tolleranti iktar għal xulxin għaliex persuna tista' titlifa millum għall-għada. Ma nafx hux wis sensitiva għalik, però Julian titella li fuq l-iskrin. Xi ħaġa li kiteb Jeffrey Pulucci Orlando. Fejn qal ma' Karl mor taqbad aħdar Roosevelt. Jiena rajta? Jiena rajta? Għandek idea x'in ir-referenza? Le, m'għandix idea għal min qed jirreferi. Okay. Qabelha kien hemm post oħra illi tella persuna oħra. Sewa. Illi kienet diretta lejn Karl. Ittellat propju ftit momenti qabel twettaq dak li sar. Dal-kontest kollu qed ikun investigat mill-pulizija u mill-maġistrat illi f'daw is-sigħat li qed nitkellmu jien u inti għaddejja l-inkjesta maġisterjali. Mhux se nispekulaw, ovvjament nistennew biex naraw l-aħħar momenti dwar Karl. Qiegħda tasal ħafna informazzjoni dwar l-aħħar movimenti tiegħu. Fejn kienu ma kienx ma mitkellimx. Ma tkellimx fuq il-bomba. Per eżempju, jekk ħareġ kmieni jixtri per eżempju ċerti affarijiet. Din kollha informazzjoni, il-familja għamlet tajjeb illi talbet għall-informazzjoni, fl-opinjoni tiegħi il-Partit Nazzjonalista għamel tajjeb ukoll insista li nkunu nafu l-verità kollha u jiena fiduċjuż illi l-inkjesta u anke l-investigazzjoni illi qegħdin isiru jistgħu waslu sabiex inkunu nafu l-verità kollha, ma f'dan il-mument ikun prematur u jkun irresponsabbli li nispekulaw. Li nispekulaw fuq x'seta' assolutament, għax ma jkunx ġust. Mela, tlaqna?